diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex nilqgħukom għal-Lezzjo Divina tal-lum, it-tieni ħadd tal-Għid. Illum din il-Lezzjo Divina sejra titmexxa minn Dun Noel de Bono. Nagħtu bidu permezz tal-kant illi jintroduċi din iċ-ċelebrazzjoni tistgħu issegwu minn fuq l-screens tagħkom Jesus Christ, You Are My Life. Issir għaddej Sinjor Dulek ħajr daqqajtna l-mek sabiex nisimgħu il-kelma tiegħek. Ibad fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajjiftilna dejjem aktar ordinali u jħeġġeġna biex ngħixu dak li inti tgħidilna. Dan nitolbu bi Kristu Sib. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qagħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qalek urihom udejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-Missier bat lili, hekk jien nibat lilkom. Kif qalek, nefaħ fuqhom u qalilhom: ħudu l-Ispirtu Santu. Dak li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dak li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu it-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: Rajna lil mulej. Iżda hu qalilhom: jekk ma narax f'idejh il-marki tal-imsiemer u ma nqiegħdx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u idu fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara,
id-disċipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal għad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: ġib sebek hawn u ara idejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: emmint għax rajtni, ħenin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-disċipli tiegħu li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu, il-kelma tal-mulej. Is-silta tal-Vanġelu ta' dan il-ħadd li għadna kemm smajna tiġbor fija 3 mumenti. L-ewwel il-laqgħa ta' Ġesu irxoxt mad-disċipli fl-ewwel jum tal-ġimgħa, il-jum tal-qawmien. Imbagħad il-laqgħa tad-disċipli ma' Tumas u imbagħad it-tieni laqgħa ta' Ġesu 8 ijiem wara mad-disċipli u meta Tumas kien qiegħed hemmhekk ukoll. U imbagħad is-silta tal-Vanġelu tal-lum tispiċċa bil-konklużjoni jew bl-ewwel konklużjoni tal-Vanġelu u li fija l-Evanġelista jgħid l-iskop il-motivazzjoni għaliex kiteb il-Vanġelu tiegħu. It-3 momenti illi semmejna għandhom xi xebħ mar-rakkonti tal-qawmien fil-Vanġeli sinottiċi, imma ma jonqos it-timbru propju tal-awtur ta' Ġwanni l-Evanġelista. Infatti l-iskema ġenerali anke fis-sinottiċi
ukoll tippreżenta id-diffikultà tad-dixxipli għax jinsabu mingħajr Ġesu. Infatti d-dixxipli jinsabu bil-bibien magħluqa, imbeżza. Imbagħad il-miġja ta' Ġesu bla mistenni, b'sorpriża. Imbagħad l-għarfien min-naħa tad-dixxipli li Ġesu qam tassew qed jarawh fluqa qed imissuh u jiklu miegħu. U imbagħad il-mandat missjonarju, Ġesu li jibgħat. F'dan kollu kemm il-Vanġeli sinottiċi ta' Mark, Mattew u Luqa u kemm San Ġwan huma fi qbil kbir. Imma ovvjament ċerti xeni bħal dik tal-lum ma' Tumas hija xena proprja ta' l-Evanġelista Ġwanni. Qegħdin fil-kapitlu 20 tal-Vanġelu. Xi ġara sissa. L-ewwel niltaqgħu ma' Marja ta' Magdala li tmur ħdejn il-qabar u tara il-blata imneħħija. Imbagħad Marija allura tmur tiġri għand Pietru għand id-dixxiplu l-maħbub tgħidilhom dak li ġara. Pietru id-dixxipli jiġru lejn il-qabar, jaraw il-qabar vojt, is-sinjali tal-qawmin għalkemm il-Ġesu ma jarawx. Imma ġiġa għandna l-ewwel pass, id-dixxiplu l-maħbub xin jidħol jgħid ra u emmen. B'xi mod qalbu diġà nfetħet għall-qawmin ta' Ġesu għalkemm lil Ġesu kien għadu ma raħx. Imbagħad Marija tibqa' ħdejn il-qabar, Marija ta' Magdala, tara żewġ tanġli lebsin l-abjad u imbagħad tiltaqa' mal dak li taħsbu il-ġennien ma' Ġesu u l-ġennin tgħidlu jekk ħadtu jien tgħidli fejn hu ħallina mmur u nsibu nerġa' nġibu. U interessanti dik il-mistoqsija li jagħmel il-ġennien li jagħmel Ġesu lil Marija. Mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Din il-mistoqsija fil-Vanġelu ta' San Ġwan issir 3 darbiet. U issir dejjem f'mumenti li fih Ġesu se jibda jagħmel xi ħaġa. Jekk niftakru din l-istess mistoqsija, issir lill-ewwel żewġ dixxipli li jmorru wara Ġesu fil-bidu tal-ministeru tiegħu. Ġesu jdur u jgħidilhom x'qegħdin tfittxu jew lil min qegħdin tfittxu. Hija l-ewwel mistoqsija. Imbagħad it-tieni mistoqsija l-istess issir fil-bidu tal-passjoni ta' Ġesu. Meta Ġesu qiegħed fil-ġnien taż-żebbuġ u lil dawk li ġejjin jaqbduh jgħidilhom lil min qegħdin tfittxu. Huma jweġġbuh lil Ġesu ta' Nażaret. Huwa jgħidilhom jiena hu, kelma li tfisser jiena hu imma tfisser ukoll l-isem ta' Alla fil-Bibja u għalhekk huma jersqu lura u jaqgħu mal-art. U imbagħad issa mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Ninnutaw li din il-mistoqsija dejjem tistieden lid-dixxiplu jinfetaħ għal xi ħaġa ġdida, għal xi ħaġa aktar minn dak li qed jistenna jew jimmaġina. Fil-bidu id-dixxipli Ġesu qed jgħidilhom lil min qegħdin tfittxu. X'qegħdin tfittxu? Forsi qegħdin tfittxu bniedem jew rabbi mgħallem bħall-oħrajn, imma jien aktar minn hekk. Fil-passjoni qegħdin ifittxu lil Ġesu ta' Nażaret, bniedem minn Nażaret, imma hu ħafna aktar minn hekk. U issa Marija qiegħda tfittex lil xi ħadd li huwa mejjed, imma fil-verità huwa ħaj. U Marija trid tinfetaħ għal ġdid, għan novità ta' Ġesu. Imbagħad Ġesu jgħidilha Marjam, jgħidilha bisimha u għalhekk hija tarfu, tipprova taqbdu iżommu magħha, imma Ġesu jgħidilha kelma li xi ftit tiġbor fiha xi fisser il-qawmien. Ġesu jgħidilha ħallini għaliex għadni ma tlajtx għand missieri, imma murejt lil ħuti, lid-dixxipli, li sejjer għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. X'inhu r-riżultat tal-qawmin jew il-frott tal-qawmin għalhekk?
il-frott tal-qawmien u li nkun mal-missier. Li nista' ngħid li Alla hu missieri u dan il-missier nista' nafdah u nkun miegħu, nkun fih danu. Dan hu l-qawmien. Ġesu fih dan il-missier u jiena u int nistgħu nkunu fih danu, nistgħu nafdawh. Infatti ma jgħidx biss sejrant missieri, imma jgħid sejrant missieri u missierkom Alla tiegħi u Alla tagħkom. U Marja tmur tagħti din l-aħbar lid-dixxipli, tgħidilhom rajt lil mulej u tgħidilhom x'qalilha. U minn hemm jibda l-Vanġelu tal-lum. Jibda bil-kliem fl-ewwel jum tal-ġimgħa. F'dan il-jum isseħħ id-dera ta' Ġesu, fil-jum tal-qawmien. U imbagħad id-dera l-oħra ssir 8 ijiem wara, ċoe l-ħadd ta' wara, meta Tumas jinsab magħhom. Dan l-ewwel jum għandu għalina sinifikat kbir. L-ewwel nett huwa l-ewwel jum huwa l-jum tal-ħolqien li fih jibda l-ħolqien. U f'dan il-Vanġelu se nisimgħu ħafna affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' ħolqien. Il-jum illi fih aħna se ningħataw ħajja ġdida. Infatti, fil-Vanġelu tal-lum x'jagħmel Ġesu? Jagħtihom jonfoħ fuqhom l-ispirtu tiegħu, in-nifs tiegħu, il-ħajja tiegħu. Huwa l-jum għalhekk tal-ħolqien. Imma huwa wkoll il-jum tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt, it-8 jum li jista' jitqies il-jum il-barra miż-żmien. Il-ġimgħa għandha 7 ijiem u mbagħad ngħaddu għat-8 wieħed, iż-żmien lilin miż-żmien, fis-sens iż-żmien tal-ħajja ta' dejjem, iż-żmien ta' Alla, iż-żmien li fih inkunu mal-missier, iż-żmien tal-qawmien, tal-ħajja l-ġdida li ma tispiċċax, il-barra miż-żmien. Għalina l-koll l-ewwel jum tal-ġimgħa jew it-8 jum huwa l-jum tal-ħadd u fih bħal komunità waħda flimkien mal-komunità tal-Vanġelu induqu mid-dera ta' Ġesu u nirċievu id-doni tiegħu fil-jum tal-ħadd, il-jum tal-mulej. F'dan il-jum imma id-dixxipli kif naqraw fil-Vanġelu kienu flimkien imbeżża mill-lowt bil-bibien magħluqa. Il-biża narawha anke f'mumenti oħra fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Pereżempju minħabba l-istess biża, l-biża mill-lowt, fil-kapitlu 7 insibu ħadd ma kien jitkellem fuqu bil-miftuħ minħabba l-biża. U imbagħad naqraw li pereżempju Giuseppi min Arimatija fil-rakkont tal-Passjoni jingħata lih dak li kien dixxiplu ta' Ġesu bil-moħħbi minħabba l-biża mill-lowt. Imma Giuseppi min Arimatija minkejja li għall-bidu kien dixxiplu bil-moħħbi minħabba l-biża, fil-mewt ta' Ġesu ħareġ il-barra, wera ruħu. ċoe dak li l-lum se jiġri lid-dixxipli fil-qawmien ta' Ġesu, ċoe d-dixxipli li jirbħu l-biża grazzi għal Ġesu u l-qawmien tiegħu, Giuseppi qiegħed jagħmlu diġà meta fil-mewt ta' Ġesu. ċoe meta Giuseppi jesperjenza l-lotja tal-mulej fuq is-salib u jesperjenza li Ġesu fuq is-salib diġà qed jagħtih kollox u huwa rebbieħ diġà fuq is-salib. U għalhekk ir-rebħa u l-imħabba ta' Ġesu tkeċċi il-biża. U diġà minn fuq is-salib hemm dik l-espressjoni Ġesu li jrott l-ispirtu tiegħu, Ġesu li jagħti l-aħħar nifs u jonfħu fuq id-dinja, jagħti diġà l-ispirtu tiegħu minn fuq is-salib. U allura Giuseppi diġà jista' ma jibżax. Għax kif naqraw imbagħad fl-ewwel ittra ta' San Ġwan, fl-imħabba ma hemmx biża'.
L-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża' għax il-biża' għandu x'jaqsam mal-kastik. Min jibża' għadu ma sabx il-milja tal-imħabba. Imma kif diġà semmejna d-dixxipli ma kinux taħt is-salib, ma setewx iduqu diġà l-għotja ta' Ġesu, u allura kienu mbeżza u bil-bibien magħluqa. Il-biża' fil-ħajja tagħna eżis hija enerġija enormi li twassalna jew biex ninagħlqu u naħarbu, jew inkella twassalna biex nagħmlu xi kultant anke l-agħar affarijiet. Aħna ħafna affarijiet milli nagħmlu mingħajr ma nindunaw nagħmluhom minħabba l-biża'. Minħabba l-biża' li ma jkollix biżżejjed, minħabba l-biża' li jitilquni, minħabba l-biża' li m'iniex tajjeb biżżejjed, minħabba l-biża' li ma jħobbunix, minħabba l-biża' li jaħsbu ħażin fuqi, minħabba l-biża' li jiġġudikawni, minħabba l-biża' li nidher dgħajjef, minħabba l-biża' li ma nkunx stmat biżżejjed, minħabba l-biża' li m'iniex sabiħ jew tajjeb biżżejjed, minħabba l-biża' nagħmlu l-agħar affarijiet. F'dan il-każ minħabba l-biża' id-dixxipli jimbarraw il-bibien. Fil-każ tiegħi x'jiġri? Kulħadd jara hu f'ħajtu. Imma naħseb l-importanti ħafna li narfu kemm il-biża' hija mutur ewlieni ta' dak li nagħmlu jew ma nagħmlux. U l-biża' ħafna drabi hija kunsillier ħażin ħafna. Huma jibżgħu għax kontrarjament għal Ġuseppi minn Arimatija għadhom ma rawx il-glorja ta' Kristu imsallab. Ġesu stess darba qalilhom fl-aħħar ċena ara qatt tiġi sija u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda la ma marrux huma taħt is-salib, ġie Ġesu stess u qatt f'nofshom. Kemm sabiħa din ix-xena li Ġesu jiġi xorta waħda, li Ġesu jaraf id-djufija u l-biża' tad-dixxipli u jiġi hu bil-bibien magħluqa. U l-ewwel ħaġa li jgħidilhom isliem għalikom. Ġesu kien wiegħed illi ma jħallihomx il-tima u tassew hekk jagħmel magħhom. U li jgħid li waħdi minix għax il-missier huwa miegħi l-istess jagħmel mad-dixxipli tiegħu. Bħalma l-missier ma jħallix waħdu lil Ġesu, hekk Ġesu ma jħallix waħdu lid-dixxipli tiegħu lilna. U jidher li aktar ma jkbira l-biża', aktar ma jkbira d-djufija, forsi aktar mija kbira l-infedeltà, akbar hija l-imħabba ta' Ġesu u l-fedeltà tiegħu. Infatti Ġesu lil dawn id-dixxipli jagħtihom l-istess sliem tiegħu. Din il-kelma għandha valur kbir fid-dinja ludija. Is-sliem li ma jfissirx biex li ma niġġildux li għandna l-paċi bejnietna. Imma sliem jiġifieri l-istess ferħ, enerġija, ħajja, saħħa tiegħi nixtieq u qiegħed nagħtiha lilek. Dak is-sliem li Ġesu jgħid nagħtikom is-sliem tiegħi li huwa differenti minn dak li tagħti d-dinja, huwa sliem ħafna ikbar li jdum għal dejjem. Jiena nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. U għalhekk tassew issa d-dixxipli jistgħu ma jitħawdux, jistgħu ma jibżgħux għax daqu il-ħajja ta' Ġesu irxoxt. Ġesu jagħti s-sliem tiegħu u l-ewwel ħaġa li jagħmel imbagħad jurihom idejh u ġenbu. U x-xena tirrepeti ruħha l-ħin kollu fil-Vanġelu tal-lum, fit-tliet biċċiet tas-silta dejjem hemm Ġesu li juri idejh u ġenbu, jew id-dixxipli li jitkellmu fuq idejh u ġenbu.
Għaliex daqshekk importanza tal-pjagi ta' Ġesu? L-ewwel nett, il-marki tal-imsiemer, il-marka tal-lanza fil-kustat hija xhieda sinjal tar-rifjut tal-bniedem. Hija xhieda tal-għar li qatt stajt nagħmel, insallab noqtol lill-liben ta' Alla. Hija rikordju kontinwu tad-dnub tagħna u tal-kruwa tiegħu, għax id-dnub isallab lin-nies u sallab lill-liben ta' Alla. Iżda fl-istess ħin id-dera ta' Kristu rxox turini li dan ir-rifjut tiegħi ta' Alla jilli warrabtu, jilli sallabtu, dan ir-rifjut jinbidel fotja ta' sliem. U għalhekk f'nofs id-dixxipli Ġesu jidher dejjem hekk li msallab irxu xtat. Il-qawmin tiegħu ma jeqrietx dawn is-sinjali tal-passjoni. Anzi, dawn is-sinjali jsiru t-tifkira ħajja minn banda tal-infedeltà tiegħi u mill-banda l-oħra tal-imħabba ta' Ġesu li tirbaħ din l-infedeltà, li tirbaħ dan id-dnub. Barra minn hekk, il-marki tal-pjagi isiru l-prova ħajja li jiena u int nistgħu ngħixu l-qawmien għalkemm bil-feriti tagħna. Kollha kemm aħna b'xi mod jew ieħor ftit jew wisq inġorru xi ferita, inġorru xi pjaga, inġorru xi marka miftuħa. Ġesu qed jgħidli li jien dawn nista' ngħix bihom bħala irxu xtat. Li l-pjagi li l-feriti jistgħu ma jibqgħu sempliċement sinjal ta' mewt imma Ġesu jibdilhom f'sinjal ta' mħabba u ta' ħajja. Forsi dan nazzarda ngħid huwa wieħed mill-ikbar rigali li Ġesu qatt jista' jagħtina. Meta l-ferita tiegħi issir għajn li tagħti il-ħajja. Dik il-ferita li forsi dejjem ista bħala d-disgrazzja tiegħi, il-mewt tiegħi issir l-għajn tal-ħajja, l-għajn li tagħti l-frott. Kemm sabiħa lek din ix-xena, illi mid-dera Ġesu qed jistedinni tkun ix-xena li dejjem quddiem għajnejja, ix-xena prinċipali ta' ħajti. Ġesu dejjem jistedinni ħares lejja bil-pjagi imma ħaj. Għal San Ġwan u ċar illi Ġesu diġà qiegħed fil-glorja tiegħu fuq is-salib. U l-qawmien dan li jibqa' juri. Ġesu li qiegħed isaltan, imexxi u rebbieħ minkejja li jidher li qegħdin imexxuh, joqtluh u tellif. U bħalma jistedinna s-Salm 34, aħna mistiedna dejjem inħarsu lejh. Dak is-Salm li jgħid ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu u midwejja kollha tiegħu ħelsu. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom. Ġesu qed jistedinna li flok il-ħarsa tagħna tkun dejjem il-ħarsa fuq il-biżgħat tagħna, jew il-ħarsa fuq il-ferita tagħna, fuq dak li ġrali jew fuq dak li jagħmluli, il-ħarsa tiegħi titla' ftit il fuq u tħares lejh. Araw idejja u riġlejja, araw il-kustat tiegħi. Xi ħaġa simili ħafna nistgħu nilmħuha fil-kapitlu 3 tal-Vanġelu tal-lum, tal-Vanġelu ta' San Ġwan jiġifieri, meta Ġesu jgħid lil Nikodemu u kif Mosè refa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għaliex Ġesu jqabbel it-tislib tiegħu mas-serb fid-deżert? Għax is-serb fid-deżert kellu bħal Ġesu fuq is-salib żewġ biex ngħidilhom hekk missjonijiet, żewġ skopijiet.
In-nies fid-deżert huma jħarsu lejn is-serb ridu jiftakru li huma spiċċaw migduma mis-sriep fid-deżert minħabba l-ebusija ta' qalbhom, minħabba l-ebusija ta' rashom. U allura jħarsu lejn is-serb u jgħidu tort tiegħi li spiċċajt migdum mis-sriep, tort tiegħi iva, tort ta' dnubi li qiegħed hawn. U l-istess mas-salib inħares lejn is-serb u ngħid Ġesu msallab anke frott id-dnub tiegħi. Imma mhux hekk biss, inħares lejn is-serb u nfieq. Bl-istess mod inħares lejn Ġesu merfuħ il fuq u nfieq. Għax nara f'dnubi u naraf ukoll kemm kbira l-imħabba ta' Alla lija, tal-ħaruf ta' Alla li rrefa' fuqu, ħa fuqu id-dnub tagħna u salbu mas-salib biex jien nistanduq il-maħfra u l-ħajja ġdida tiegħu. L-istess l-Evanġelista jgħid għal Ġesu fuq is-salib wara d-daqqa tal-lanza huma qed iħarsu lejn min nifdu, lejn dak illi ġie minn fuq. Aħna wkoll inħarsu dejjem lejn dak li huwa minn fuq għalina. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Ir-riżultat infatti ta' dan kollu huwa li d-dixxipli mbagħad ferħu meta raw lil mulej. Ir-riżultat tal-laqgħa ma' Ġesu huwa l-ferħ. L-assenza ta' Ġesu, in-nuqqas ta' Ġesu huwa dwejjaq, iżda kif kien wiegħed Ġesu fil-kapitlu 17 qatt nerġa' niġi narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jeħodulkom. Għax nagħtikom, Ġesu jgħid, il-ferħ sħiħ tiegħi. Kemm sabiħa dejn illi quddiem Ġesu titlaq il-biża' u jsaltan fil-qalb tagħna il-ferħ. U imbagħad Ġesu jkompli, kif il-missier bat lili hekk jien nibgħat lilkom. Il-mibgħut fil-Vanġelu ta' San Ġwan u mhux biss per eċċellenza huwa dejjem Ġesu. Issa Ġesu inkredibilment jagħmel lilna parti mill-missjoni tiegħu. Jagħmilna bħalu kif il-missier bat lili hekk jien nibgħat lilkom. Dan huwa l-privileġġ il-kbir tagħna, fl-istess ħin din hija l-fiduċja kbira illi Alla, illi Ġesu qed jagħti lilna. Kemm hija missjoni kbira u kemm fl-istess ħin hija missjoni biex ngħidulha hekk perikoluża xi kultant aħna ninsew li aħna mibgħuta u ninsew min qed jibgħatna u nibdew nimxu l-ħajja weħidna mhux bl-għarfien illi xi ħadd bagħatna. U jekk aħna se ngħidu xi ħaġa, se nagħmlu xi ħaġa, se nagħmluha f'ismu u se nagħmluha miegħu għax bagħatna hu u għax hu qiegħed magħna. U din il-kelma bħalma l-missier bagħat lili u hekk jien nibgħat lilkom, iż-żewġ verbi użati, wieħed verb fil-perfett u l-ieħor verb fil-preżent, huma verbi li juru kontinwità, ċoe li Alla dejjem jibgħat lil Ġesu u Ġesu dejjem jibgħat lilna. Dejjem mibgħuta, dejjem għall-oħrajn. Xi kultant bħala nsara din ninsewha u ngħixu l-ħajja nisranija tagħna bħal li kieku jiena li Ġesu qed jagħmel xi ħaġa miegħi biex jiena nsalva ruħi. Imma Ġesu qed jagħmel xi ħaġa miegħi mhux għalhekk biss, imma biex oħrajn isalvaw permezz tiegħi. Aħna il-mibgħuta bħala Knisja u maħniex Knisja jekk maħniex mibgħuta għall-oħrajn. Din hija infatti l-identità l-ġdida tagħna, il-ħajja l-ġdida tagħna. Aħna imwaħda ħaġa waħda ma' Ġesu. Bħalma hu Ġesu hekk aħna. Infatti Ġesu kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu is-Santu.
F'kelma oħra, ħudu l-istess ħajja tiegħi, l-istess nifs tiegħi, l-istess identità tiegħi. Dejn tiegħi issa nagħtiha lilkom. Il-verb użat meta Ġesu nefaħ fuqhom huwa verb rari ħafna. U fil-Bibja, fl-Antik Testament, fil-Bibja bil-Griek, insibuh fost l-oħrajn f'żewġ postijiet. F'xejn it-tnejn li huma ta' ħolqien. L-ewwel fil-kapitlu 2 tal-Ġenesi, meta Alla jonfoħ in-nifs tiegħu fuq il-bniedem u jagħmlu ħliqa ħajja. U imbagħad f'dik ix-xena tal-profeta Eżekjel fejn Eżekjel jara wiet kollu Adam, imma Alla jixtieq jagħti ħajja ġdida lil dan l-Adam billi jonfoħ fuqu l-Ispirtu Qaddis tiegħu. U għalhekk Alla jqajjem dawn il-mejtejn, jagħti ħajja ġdida lil dan il-Adam. Bl-istess mod Ġesu qed jagħmel magħna, qed jagħtina ħajja ġdida. ċo aħna nies li għandna ħajja oħra, il-ħajja ta' Alla, il-ħajja ta' Ġesu. ċo persuni ġodda illi qegħdin jipparteċipaw mill-istess missjoni u identità ta' Ġesu. Tantu hekk illi mbagħad malli Ġesu jagħtihom l-Ispirtu tiegħu jgħidilhom morru aħfru id-dnubijiet. ċo f'kelma oħra Ġesu qed jgħidilhom dak li għamilt jien issa fidejk. Jien ħfirtlek dnubek, tajtek ħajja ġdida, l-istess għamel int issa mal-oħrajn. Mhux hekk biss jgħid dawk li taħfrulhom dnubithom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Daqs li kieku. Dawk li ma taħfrux dnubiet intom tilfu l-ċans, ċo fidejkom taħfrux jew le. Mhux stand bħala issa qisu ħanamluha tal-bulis nistgħu naħfru l xi wħud il xi wħud le, met jgħidilna dawk li ma taħfrulhomx intom ma ħajaħfrilhom ħadd. ċo jew iddewquhom il-maħfra intom jew ma jdewwaqilhom ħadd. Din hija r-responsabilità li għandna li ndewqu l-maħfra ta' Ġesu lil kulħadd. Dak li rċivejna issa nistgħu natuh. U kma natuh x'aħna donnu daqs li kieku Ġesu qed jgħidilna ma jagħtih ħadd. Id-dixxipli jgħixu dan kollu, jirbħu l-biża', jaraw il-Ġesu rxoxt, il-Ġesu ħaj, iduqu l-Ġesu li qed jagħtihom l-istess ħajja tiegħu, qed idewwaqhom il-maħfra s-slim tiegħu, qed jibagħthom qed jagħtihom missjoni biex jaħfru, biex jagħtu relazzjonijiet ġodda lill-oħrajn. Imma Tumas ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. U Tumas rid jagħmel l-esperjenza hu. Kemm importanti din ix-xena, ċe Tumas li huwa maqtuħ mill-komunità, maqtuħ mill-oħrajn u għalhekk ma jagħmilx l-esperjenza ta' Ġesu. Imma daqstant ieħor hija sabiħa l-fatt li Ġesu donnu in-nuqqas ta' twemmin ta' Tumas li mhux jemmen ix-xhieda tal-dixxipli l-oħrajn, Tumas li hu maqtuħ mill-komunità. Minkejja dan kollu, Ġesu xorta jażel illi jerġa' juri lilu nnifsu anke lil Tumas fin-nuqqas ta' fidi tiegħu. Qisu Ġesu illi jiltaqa' nofs triq ma' Tumas, imur fejn qiegħed Tumas, imur fejn Tumas qiegħed l-aktar il-bogħod minnu fin-nuqqas ta' fidi tiegħu. Ġesu imur hemmhekk ukoll. B'xi mod qisu jilqa' iħaddan jerfa' fuqu din in-nuqqas ta' fidi ta' Tumas, dan id-dubju tiegħu. 8 ijiem wara Ġesu jerġa' jidher. Din id-darba imma Tumas jagħmel xi ħaġa differenti. Tumas din id-darba jinsab mad-dixxipli l-oħra. Kemm huwa fundamentali għalina u kemm hija tentazzjoni kbira li ngħixu l-fidi waħidna. Aħna l-fidi nistgħu ngħixuha biss ma' xulxin, mal-komunità. Hija l-komunità li tilqani, hija l-komunità li tweżinni, hija l-komunità
illi tinkoraġġini, hija l-komunità li tikkoreġini, hija l-komunità li xxandar li l-aħbar it-tajba. Fl-istess ħin hija l-komunità li lila jiena nista' nħobb, hija l-komunità li lila nista' wkoll jiena nwieżen u naħfer, hija l-komunità li jiena nista' nerfa' fuqi anke in-nuqqas tagħha. Mingħajr il-komunità aħna maħniex insara. Infatti Tumas ma jagħmilx l-esperjenza ta' Ġesu irxoxt. Issa jinsab magħhom u Ġesu jerġa' jiġi. U mill-ewwel Ġesu jindirizza lil Tumas u jgħidlu ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. ċoħe jisu Ġesu qed jaċċetta l-kundizzjonijiet li kien għamel Tumas. Tumas li kien qal ma nqiegħed sebej fuq il-marki tal-imsiemer, ma nemminx, issa Ġesu iwa, ejja, qiegħdhom, ejja missni, ejja rani. Ġesu li jilqa' l-bżonn partikulari ta' Tumas. U fl-istess ħin donnu din hija stedina għalina. Ġesu li jgħid lil Tumas ġib idek u ressa idek mill-ġdejt huma imperattivi, huma kmand li fil-Grik qegħdin fil-preżent. Illi jfissru ġib idek u ibqa' ġiba, arani u ibqa' rani. Ressaq sebek u daħlu fil-kustat tiegħi u ibqa' ressaq sebek u daħlu fil-kustat tiegħi. Din mhix azzjoni li għandu jagħmel darba Tumas, imma li jagħmilha dejjem. Bħali u bħalek. Aħna mistiedna dejjem inresqu jdejna u nmissu il-pjagi ta' Ġesu. Veru li mbagħad Ġesu se jgħid lil Tumas, Tumas emmin ta' xrajtni ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Imma aħna nemnu għax kien hemm min ra. U l-pożizzjoni tagħna tibqa' dejjem quddiem Kristu msallab. Aħna nibqgħu dejjem inħarsu lejh. Minkejja li maħniex narawh fiżikament bħal ma rawh id-dixxipli ħaj imqajjem mill-mewt, imma l-ħarsa tagħna xorta trid tibqa' fuqu. U se jiġu momenti fejn aħna qisu faċli għalina narah u nemmen, u mbagħad ħajjiġu momenti fejn donni minix narah. Momenti ta' dlam, ta' skuraġġiment, ta' qtieħ ta' qalb, momenti ta' dubji, momenti fejn donni minix nifhem lil Ġesu. U hemmhekk ħini jien li minkejja li minix narah nemmen. Għalhekk nixtieq li din ma tkun xi ħaġa li aħna m'għandniex bżonn naraw lil Ġesu, aħna għandna bżonn nagħmlu l-esperjenza tiegħu. Għandna bżonn li dejjem inkunu nintasbu qudiemu, quddiem is-salib tiegħu, quddiem il-pjagi tiegħu, quddiem lilu l-xuxtat. Imma ħini jien meta donni minix narah u nemmen. Tkunx bniedem bla fidi jgħidlu l-Tumas, iżda emmen. Dan l-aħħar tal-Vanġelu, din il-konklużjoni tal-Vanġelu, hija ħafna f'relazzjoni mal-bidu tal-Vanġelu. Infatti fil-bidu tal-Vanġelu, Ġesu f'dak il-prologu sabiħ ħafna l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla u Alla sar bniedem u għammar fostna. Huwa ċar illi Ġesu huwa Alla. U l-istess jiġri llum, Tumas li jgħidlu iva mulej tiegħi u Alla tiegħi. U qed jgħid hekk quddiem dan li kien imsallab ftit ilu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qed jgħid hekk quddiem dak li huwa bil-pjagi mulej tiegħi u Alla tiegħi. Imma mhux hekk biss hemm dan ix-xepp, jiġifieri li Ġesu jibda bħala Alla u jispiċċa fil-Vanġelu bħala l-istqarrija l-aktar għolja ta' Alla ta' Tumas, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Imma fil-bidu tal-Vanġelu għandna dik il-kelma li Ġesu jgħid li lil dawk li laqewh tawhom is-seta li jsiru ulied Alla. Li twildu mhux mid-dem anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. ċoħe fil-bidu tal-Vanġelu għandna xena ta' ħolqien lil dawk li laqewh tawhom is-seta li jsiru ulied Alla.
ċetawhom ħajja ġdida. Aħna maħniex biss quliet tal-ġenituri tagħna. Aħna m'għandniex biss il-ħajja li tawna l-ġenituri tagħna, imma aħna wlied Alla u allura għandna l-ħajja tiegħu. U aħna maħniex werrita biss tal-ġenituri tagħna u tal-ħajja li tawna, imma werrita wkoll ta' Alla. U din is-silta tal-Vanġelu tal-lum hekk ukoll li tgħidilna, infatti Ġesu x'jagħmel? Jonfoħ fuqhom l-Ispirtu tiegħu. Jagħtihom il-ħajja tiegħu. Jagħtihom l-identità tiegħu. Jagħmilhom ulied. Infatti kif bdejna fil-bidu, jiena sejjer għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Dak hu l-frott il-kbir tal-qawmien. Għalhekk qabel xejn li nkunu dixxipli ta' Ġesu, qabel xejn, u dina ċara ħafna f'San Ġwan, mhux li nagħmlu xi ħaġa daqskemm li nindunaw u nilqew id-don ta' Alla li aħna persuni ġodda, ulied bnedmin ġodda, bħajja ġdida. ċoħja xi ħaġa interjuri li rrid nemminha, li rrid nilqaħħa. Ġesu li qed jgħidli tkunx bniedem bla fidi imma emmen. Ħen dawk li ma rawx u emmnu, laqew din il-ħajja l-ġdida li Ġesu rxoxt jagħtihom. Bħalma fil-bidu lil dawk li laqewh tawhom is-seta li jsiru li Alla. Dik fidejja nilqaħħiex jew le. Ovvjament dan ma jfissirx li mbagħad b'riżultat ta' hekk ma ngħixux dak li jgħidilna Ġesu. Infatti, it-tieni beatitudni jew il-beatitudni l-oħra tal-Vanġelu ta' San Ġwan, l-ewwel waħda dik tal-lum hija ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Imbagħad il-beatitudni l-oħra tal-Vanġelu hija jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. U dejn Ġesu jgħidha eżatt wara il-ħasil tar-riġlejn. Ħenjin dawk li ma rawx u emmnu, ħenjin intom jekk tagħmlu dawn il-ħwejjeġ, jekk tħobbu sal-ħasil tar-riġlejn. Imbagħad il-Vanġelu jagħlaq b'dik il-kelma li jgħid San Ġwan li fija jgħid ir-raġuni għala kiteb il-Vanġelu tiegħu. Jgħid illi hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu għaliex sabiex intom temnu li Ġesu u l-Messija l-Iben ta' Alla, li dan Ġesu li msallab huwa l-Messija, il-mibgħut, is-Sultan il-Kbir, l-Iben ta' Alla, u biex bit-twemmin tagħkom biex jekk tilqew dan, jekk isserħu fuq dan bil-pjagi imma ħaj, biex bit-twemmin tagħkom allura ikolkom il-ħajja f'ismu. ċoħ ikolkom il-ħajja tiegħu. Dik il-ħajja illi ma tintemm qatt. Infatti Ġesu jgħid fil-kapitlu 5 tassew ngħidilkom li min jisma' klimi u jemmen f'min batni xejt għandu il-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt għal ħajja. Innutaw għalhekk li l-ħajja ta' dejjem mhijiex xi ħaġa li Ġesu qatt jagħtina il-quddiem imma diġà għaddejna mill-mewt għal ħajja. U aktar ma nilqew lil Ġesu, aktar ma nserħu fuqu, aktar ma nħarsu lejh, aktar diġà induqu din il-ħajja. Din l-imħabba li tkeċċi l-biża', din l-imħabba li tirbaħ anke l-mewt, din l-imħabba li tagħti l-ħajja anke fejn hemm il-feriti u l-weġgħat tagħna bħal Ġesu bil-pjagi imma ħaj, imma rebbieħ. Jalla l-mulej permezz tad-don tal-Ispirtu tiegħu jagħmel dejjem aktar fil-qalb tagħna din il-qabża, dan il-proċess li nemmnu fih u nirċievu l-ħajja tiegħu.
Lejtana l-Spiritu għaddistiju li jagħmel minna uliet adottivi. Bħala uliet għalhekk ħilsa u maħruba ejjew bil-qalb inkantat. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. U b'dak l-innu sabiħ meħud minn fost l-għanijiet ta' Teze niġu fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni tal-lum tal-Lectio Divina f'dan it-tieni ħadd tal-għid, il-ħadd tal-ottava tal-għid jew kif inhu magħruf ukoll Dominika in Albis. Il-ħadd tal-ħnina divina tassew minn dawk il-pjagi imqazza ta' Kristu irxoxt toħroġ il-ħnina kollha tal-missier illi tgħaddi permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu illi qam għas-salvazzjoni tagħna. Infakrukom illi il-ħadd illi ġej bħal kull nhar ta' ħadd inkomplu bil-Lectio Divina li tixxandar minn hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu fis-6:30 ta' filgħaxija minn saċerdot ieħor minn fost il-Biblisti fid-Djoċesi ta' Għawdex. Sadan it-tant, nirringrazzjakom ħafna illi kontu magħna, nixtiequlkom il-komplament tal-lejla it-tajba u iva għaliex le lejt it-tajjeb.